Il-Gżejjer ta' San Pawl, Selmunet u l-irdumijiet miċ-Ċumnija sax-xaqqa ġew dikjarati uffiċjalment bħala żoni ta' protezzjoni speċjali u bekk saħħew il-pożizzjoni eżistenti tagħhom bħala żoni speċjali ta' konservazzjoni. Din id-dikjarazzjoni tagħti li żewġ siti salvagwardji legali aktar b'saħħithom biex jipproteġu l-ħajja selvaġġa, l-abitati u l-pajsaġġi naturali. B'kollox żdiedu aktar bekk minn miljun metru kwadru ieħor mal-lista ta' żoni ta' protezzjoni speċjali tal-pajjiż, id-daqs ta' madwar 175 ground tal-futbol. Dan ġi spjegat waqt sessjoni edukattiva fi Ġnien Spencer fil-Marsa flimkien mal-istudenti tal-iskel sekondarji, l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi, l-ERA u l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Bħala parti mill-impenn tagħna bħala gvern qegħdin naraw li nkomplu nżidu aktar żoni li għandhom protezzjoni ambjentali speċjali. U fil-fatt ħadna din id-deċiżjoni li nkomplu nżidu ammont ikbar ta' art li issa hija protetta ambjentalment biex nkunu qegħdin naqbżu il-thresholds ukoll li għandna u l-miri li għandna qudiemna. Illum għamilna attività dwar żewġ siti, il-Busket u l-Adira. Talimna ħafna fuq ispeċi tal-annimali u dwar il-pjanti li joqogħdu f'dawn is-siti. Tallimna għalfejn dawn il-postijiet qegħdin jiġu protetti u ir-raġuni tagħhom ukoll. Id-deċiżjoni li dawn iż-żewġ siti jiġu dikjarati bħala żoni speċjali issegwi riċerka xjentifika minn BirdLife Malta permezz tal-proġett Life Pen Puffinus li kkonfermat il-popolazzjoni importanti tal-garnija. Madwar il-Gżejjer Maltin insibu l-garnija. Dan huwa għasfur tal-baħar li fir-rebbija jidħol fil-blat mal-kosta u jbejjet hemmhekk. Wara studji li saru riċenti konfermajna l-preżenza tiegħu f'żoni oħra u għalhekk l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi iddikjarat sit ġdid għal dal-għasfur il-Gżejjer ta' San Pawl u wkoll kellna sit diġà eżistenti li komplejna nestendu iktar lejn in-naħa ta' fuq ta' Malta. Madwar Malta u Għawdex hawn diversi tipi ta' żoni naturali protetti inkluż ir-riservi naturali, iż-żoni speċjali ta' konservazzjoni, iż-żoni ta' protezzjoni speċjali u s-siti ta' importanza xjentifika. Kull denominazzjoni tirrifletti l-valur ekoloġiku tas-sit u l-livell ta' protezzjoni li għandhom bżonn.